nemmen illi jekk ma jkunx hemm vuċi soda tal-Partit Laburista fil-qasam fil-kamp Ewropew, ħanbatu aħna. Nemmen illi l-Partit Laburista huwa l-partit li jista' jiġġieled l-aħjar għad-drittijiet tal-tagħna fl-Ewropa kif urejna fis-snin li għaddew. U nemmen ukoll illi biex nagħmlu dan għandna bżonn ikollna kandidati tajbin, għandna bżonn ikollna membri parlamentari Ewropew fl-Ewropa tajbin li jkunu validissimi. U Mirjam hija waħda minnhom illi perswas. Perswas li ħad tagħmel suċċess. Ejja nħarsu lejn Għawdex bħala gżira unika ngħidlu jien, gżira distinta minn Malta. Imma mhux bħal-estensjoni ta' Malta. Għax ħafna drabi ħarisna lejn Għawdex bħal-estensjoni ta' Malta u ntuħ xi ħaġa mill-fondi ta' Malta. Jew ntuħ xi ħaġa mill-proġetti ta' Malta. U ma ħsibx li għandha tkun dik il-politika l-quddiem. Ejja nħarsu lejn Għawdex bħala post li jistħoqlu nindirizzawh għalih waħdu li jekk ikun hemm bżonn nibdew niddiskutu ħalli naraw kif ikun hemm fondi speċifikament għal Għawdex, kif ikonna statistika miġbura post għal Għawdex biex Għawdex nibdew nimxu lejn it-triq li nqisuh bħala reġjun. Amana għejx il-ħajja tagħna u jifhem il-problemi tagħna, huma problemi speċjali għaliex importanti li l-gżira għawċija timxi l-qoddim mal-komplement tal-ġens Malti. Jiena minn aħħa tiegħi nawgurhalkom suċċess, ġejta biex nagħtik l-awguri tiegħi, jalla jagħtik dak li tixtieq qalbek għaliex int persuna kapaċi, persuna tat-talenti u persuna li tagħmel ġeħ l-art twelidek.